L-awtoritajiet konċernati għadhom ma komunikawx lura mal-Kunsill Lokali ta' Taslima minn mindu l-Gvern qabad u sospenda l-iskema ta' parkeġġ residenti li l-Kunsill kien introduċa fil-bidu ta' Mejju li għadda biqbil bejn il-kunsilliera ta' 3 partiti. Is-Sindku tal-lokalità Anthony Kirkop irrimarka li żmien għaddej mit-3 ġimgħat li l-Kunsill Lokali ta' Taslima iffissa bħala perjodu li fih jistgħu jsiru tibdiliet fl-iskema ta' parkeġġ biex din tinbidel f'waħda aktar komda għal min iżur Taslima minn barra l-lokalità. Aħna sa dejjem qegħdin miftuħin jekk hemm xi suġġerimenti li jistgħu jtejbu l-implementazzjoni ta' din l-iskema aħna dejjem lesti biex nilqawhom, jiġu minn fejn jiġu. Sa issa l-pożizzjoni għadha li kienet għax għadna ma rċevejna l-ebda komunikazzjoni min-naħa tal-Transport Malta. Kollox kien beda wara li l-MUT kienet ta' direttiva lill-għalliema fl-iskejjel f'Taslima biex jitlu sigħatar tax-xogħol b'risposta għall-iskema ta' parkeġġ residenti li l-Kunsill kien introduċa madwar ġimgħa qabel. L-MUT kienet qalet li l-għalliema kien qed ikollhom joħorġu kull satejn sabiex iċaqalqu l-karozzi tagħhom. Madankollu l-Kunsill mill-bidunet saħaq li kollox sar skont ir-regoli. Aħna sostnejna bħal dejjem li kollox kien implementat skont ir-regoli u l-liġi li tapplika, legal notice li tapplika, u allura ħassejna li meta ġiet msemmija l-sospensjoni, aħna minnaħa tagħna ħassejna li lesti li nipposponu l-implementazzjoni biex f'dak il-perjodu li tajna ta' 3 ġimgħat aħna nkunu nistgħu nirċevu u nilqgħu suġġerimenti mit-Transport Malta fejn forsi di l-implementazzjoni tista' ssir b'mod iżjed ta' kumdità u ta' tnaqqas l-iskumdità li forsi tista' toħloq l-nies li jiġu barra mill-lokalità. Meta mistoqsi dwar x'passi se jieħu l-Kunsill la darba jiskadu 3 ġimgħat, is-Sindku wieġeb hekk. Ħossu li tajna żmien biżżejjed biex wieħed ikollu ċans jiddiskuti x'hemm bżonn isir biex din tittejjeb. Hekk ma nirċevu xejn, bad wieħed ikollu forsi ikompli bil-proċess normali. U dan aħna dejjem għadna nerġa' ngħid għatfadal forsi ftit ġranet, forsi jista' jkun hemm xi ċaqli u nawguranz li jkun hemm xi ċaqli biex kemm jista' jkun tiġi introdotta bil-kollaborazzjoni ta' kulħadd. Mario Frendo għal Net News minn Taslima.